Il-Partit Laborista jt-jistenna li l-Budget 2012 ma jippermetti xaktar pizijiet fuq il familju u il-negozji. Il-kellime u l-Laborista tal-Finanzi Karmenu Vella semma kif bejn l-2006 u l-2010 l-inflazzjoni kienet ta' 9.5% u għat li l biss bis 5%. Karmenu Vella għall-Lenna Malta, al-kontrarju tal-Prim-Ministru, tanticipa li sejkunem roħs fil-prezz ta' żejt Dan il raġunament il-Gvern għandu jraħħas il-kontijiet u mux l li qed jinċentiva lin-nies billiol il-kontijiet biex jixtru l-pannelli jew biex ma jħallux l erkondiċin mmixawlek. Il-poplu kollu t-taxpayer għandhom dritt ikunu jafu dak kollu li jkun għaddej u ma tistax toqgħod taħbi minnom titkun onest u titkun trasparenti. Min dan il-budget biex inkunu verament bila laħna għet nistennew illi il-gvern illi tindiritza l-ekonomija, il-familji u il negozi il u għu lina lavorista l-izvilupp ekonomiku Charles Manġont kellem fuq il-tijġ li tkun mejuna l-industrija. dill t-istatina ta' t-etnaqqas kem il-burokrazija kifu koll l-spejjes loħolo il-gvern stess. Il-qasam ekonomiku nistennew il-gvern li jindirizza l-weakness strutturali li jazistu fl ekonomija taħna biex din tigber toħlo l-impiegi u tiżviluppa fil sirkustanzi prezenti. U li jumas weakness strutturali li ma mux affetwati min dak l-għati barra minn pajizna. L-Euro parlamentari laborista Edwir Cicluna referat wissijt li jamel il-Kommissarju Ewropew għall ekonomija u l-Ren l-Malta dwar id-deficit eċessif. Appella l-Gvern biex juhu din it bis Il-differenza hija li il-Kommissjoni għanda poteri għbar iżjed għanda snin u fil min ma tistax titwaqqaf fil-proċeduri taħħa, jekk dan fi zmin siċur ma jitwqqafx l-għedin għajdu, ikonna nid-depozitaw bħala sanzjoni, bħala pena, 12 miljon euro blimax, għara siċur nitilfu li maċ, u għara siċur uħna nitilfu għom għal kollox, njibri għem pini għbar, fimom. Il-Partit Laborista tem il li l-Gvern għandu mill-Unjoni Ewropea u mill aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu kif ukoll ta' rapporti mill auditor Ġenerali li juru noqqas ta' għalfit